Namaste, kif intkom? Jien Paul John ser wassallek il-mija u l-34 edizzjoni ta' Paul John bl-oroskopju għalik. Ovvjament, qed inwassal din l-edizzjoni bejn illum it-tnejn 19 ta' Settembru sa nhar il-Ħadd 25 ta' Settembru. U xi jfisser dan? Ovvjament dan ifisser il-bidu ta' s-seba zodjaku ta' Libra. Kif ukoll? Bye bye is-sajf. Ajma. U ovvjament nibdew l-istaġun ġdid dak tal-ħarifa. Staġun li ukoll jibda jġib daqsxejn. Iktar kalmezza, iktar arja friska. Inbidlu naqa l-wardrobes, inbidlu daqsxejn ħwejjeġ, ovvjament. Diġa il-ġurnata bdiet tinbidel, ovvjament, bdiet tiqsar u da' juri li bil-mod il-mod it-temp jibda jinbidel. Kif ukoll qegħdin f'dan is-seba' zodjaku ta' Libra, zodjaku ferm, interessanti, ferm, importanti għal dan iż-żmien ta' bidla. Mhix kombinazzjoni li Libra jibda ma l-istaġun tal-ħarifa. U dan żgur biex joħloq bilanċ. Is-seba' zodjaku tal-Libra huwa magħruf li joħloq dak il-bilanċ. Fil-fatt, is-simbolu ta' iż-zodjaku ta' Libra huwa miżien. Miżien li jipprova iżżomm bilanċ mhux iż-bilanċ. Iż-zodjaku ta' Libra f'dawn l-erba' ġimgħat se jġibilna armonija, għarfien, motivazzjoni u ovvjament il-bilanċ meħtieġ. L-element ta' żodjaku ta' Libra huwa dak tal-arja li flimkien jiġbor miegħu żewġ żodjaki b'saħħithom dawk ta' Aquarius u Gemini. L-mura ta' żodjaku ta' Libra ser ikunu l-Ħadd 25 ta' Settembru fejn esperjenzjaw in-New Moon, waqt l-Ħadd 9 ta' Ottubru se nesperjenzaw il-qamar Quinta. Il-ġimgħa d-dieħla ser ikun qed intikom iktar informazzjoni dwar iż-Zodjaku ta' Libra fejn se ikun qed iwassilkom fatti kurjużi dwar dan iż-Zodjaku, nies famużi li ovvjament jalqu żmienhom taħt jew waqt iż-Zodjaku ta' Libra, kif ukoll il-kristalli ideali, il-jiem ideali u x-xhur ideali waqt dan iż-Zodjaku ta' Libra. Għalhekk tajjeb li tara f'dawn aspetti interessanti f'dan is-seba' zodjaku ta' Libra. Sabiex int hekk tkun tista' tkompli, titkattar, tissaħħaħ u titqawwa. Ovvjament wara dik l-introduzzjoni naqa dwar dan is-seba zodjaku ta' Libra, nibdew proprju miż-Zodjaku ta' Libra mit-23 ta' Settembru sa 22 ta' Ottubru. F'dan il-bidu ta' s-seba zodjaku ta' Libra, għalik l-istess Libra, ser ikun il-waqt biex meta l-ġimgħa d-dieħla inti tibda taraf aħjar tkun lest għal dak kollu li dan iż-zodjaku ser ikun qed iwassallek. Ovvjament, sabiex int ittejjeb il-livell u l-bilanċ ta' madwarek. Għadħejja għal komplija ta' stabilta' pożittiva. L-attatjum idealek għal din ġimgħa u għadak tal-ġimgħa. Iż-Zodjaku li jgħid direzzjoni pożittiva ġej minn Sagittarius, Libra magħrufin għall-disponibilità tagħhom. Skorpio mit-23 ta' Ottubru sal 21 ta' Novembru. F'dan il-bidu ta' s-seba' Zodjaku ta' Libra għalik Skorpio ser ikun il-waqt sabiex tara għaliex tixtieq timxi l-quddiem. Iżda bħal tħossok imwaħħal mal-preżent. Dan żgur qed iżommok minn dak it-kattir li tant tixtieq. Għalhekk araf gwida tajba li tkun tista' taqilek minn din is-sitwazzjoni. Tajjeb li tirrifletti. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-erba, iż-żodjaku li jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Aries, Scorpio magħrufin għall-burdata stabilita tagħhom. Sagittarius
22 ta' novembru sal 21 ta' diċembru. F'dan il-bidu ta' s-seba zodjaku ta' Libra għalik Sagittarius ser ikun il-waqt sabiex inti tażel it-triq ideali li suppost kellek tiddeċiedi xarin ilu. Iżista f'din il-ġimgħa hemm bżonn tara sew din l-għażla sabiex ma tkompliċ tikkaġuna aktar konsegwenti u taf li mhux qed ikun taġid għalik personali, għalek iddeċiedi. L-aktar jum idealek għal din il-ġimgħa huwa dar tal-ħamis, iż-żodjak li jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Leo, Sagittarius magħrufin kemm huma nies uni. Capricorn, bit 22 ta' Diċembru sa 19 ta' Jannar. F'dan il-bidu ta' s-seba' zodjaku ta' Libra għalik Capricorn, ser ikun il-waqt li taraf tqassam bilanċ aħjar dwar l-infiq tiegħek. Huwa minnu li bħalissa minn raġunijiet li m'hemmx kontroll fuqhom, tidbil fost tagħmel ċertu spejjeż, però xorta wettaq analiżi tal-infiq sabiex ma jkun hemmx problemi futuri. L-aktar jum idealek għal il-ġimgħa huwa dak ta' tnejn, iż-żodjaku li jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Gemini, Capricorn magħrufin għall-flessibilità tagħhom. Pawża. Għal żewġ affarijiet dejna s-seba' zodjaku ta' Libra. Sorpriża liko, hekk poġġorni jagħmel. L-ewwel 13 li jgħiduli l-aħjar kombinazzjoni ma' zodjaku ta' Libra sentikom dan il-ktieb nofs prezz. Nofs prezz, iva. Ħantikom dan il-ktieb nofs prezz. Ġifieri dan jiswa 27 euro. Jisu 13 euro. Mela, l-ewwel 13 li tgħiduli kombinazzjoni tajba, ideali, li tkun ideali ma' Libra u taqbel, int ħad irbaħ dan il-ktieb. L-aħħar ktieb tiegħi dwar l-oroskopju. Għalhekk, min issa, ibgħatli l-aħjar kombinazzjoni bejn Libra u min. Jekk hija fattibbli, int se tieħu dan il-ktieb b'nofs prezz. Għalhekk ibgħatli. Waqt li wkoll nidħol għall-kompetizzjoni fejn ovvjament waqt il-kompetizzjoni ta' kull ġimgħa tilbħu bosta rigali, bosta vouchers, fosthom voucher ta' 10 euro għal sessjonijiet miegħi, voucher ta' 10 euro għal kotba kollha tiegħi u voucher minn għand Grazzjella Miruzzi li dalwaqt segwa fuq it-television bejn fejn ittikhom fitness classes jew trattamenti ta' żbuħija li jissibuha ġewwa Angels and Crystals ġewwa Massa Scala. Mela, ir-rebbieħa tal-ġimgħa l-oħra huma dawn. Mela, Emi Bartolo Miswatar, Emi Bartolo Miswatar, inti rbaħt 10 euro voucher għas sessjonijiet miegħi. Ingrid Grek mill-Karkara rebħet il-voucher tal-kotba. Waqt li Tania Abela rebħet mir-Rabat rebħet il-voucher ta' Grazzjella Miruzzi Wellness Beauty Salon għal fitness classes jew beauty treatment. Ovvjament dawn it-tliet rebbieħa se jingħataw notifika fiġbru r-regali tagħhom. Mistoqsija sempli, ġifieri mistoqsija best emmet li tibqek 10 euros. Is-simbolu taż-żodjaku ta' Libra huwa il-jun, huwa miż-żin jew tommi. Mela, is-simbolu taż-żodjaku ta' Libra huwa il-jun, huwa miż-żin jew tommi. Tirbaħ wieħed minn dawn il-vouchers. Kull ma tittibat SMS fuq 79495804 jew 99013600. B'SMS biss tista' tirbaħ 10 euros. Kompetizzjoni vera faċli. Inkomplu bl-oroskopju u għasanna fiż-żodjaku ta' Aquarius mill-20 ta' Jannar sa 18 ta' Frar. F'dan il-bidu ta' s-seba' żodjaku ta' Libra għalik Aquarius ser ikun il-waqt li tħejjilek aħjar sabiex min issa tibda tegħleb dawn il-mumenti ibsin li bħalissa int qed tesperjenza. Taqtax qalbek dan se jgħaddi iżda int titemmen li fik innifsek aktar sabiex bekk inti tkun kapaċi tasal fejn tixtieq. L-aktar jum idealek għal din il-ġimgħa huwa dak tal-ġimgħa iż-żodjaku li jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Virgo Aquarius magħrufin għall-flessibilità tagħhom. Naddu għal pixċes mit-13 ta' frar sal-20 ta'
marzu. F'dan il-bidu ta' s-sabatu tijaku ta' libra għalik bissess, ser ikun il-waqt li timxi u twettaq fuq dak biss li tħoss ġewwa fik. Tħalli taħlix aktar. Tħallix aktar minn imexxik. Taf li minn issa int kapaċi twettaq deċiżjonijiet. Għalhekk int minn issa f'dawn il-ġranet li ġejjin wettaq l-ewwel deċiżjoni tiegħek innifsek. Sabiex bekk taraf il-vera ħila tiegħek. L-aktar jum id-djar għalik u għadha tat-tnejn, iż-żodjak kulli jagħtik direzzjoni pożittiva, ġej minn Skorpio, Pixċes magħrufin li jsservu ta' pont. Aries, 21 ta' Marzu, 19 ta' Jannar. Dan il-bidu ta' sabat żodjaku ta' Libra għalik Aries, se jkun il-waqt sabiex int titgħallem aktar kif għandek taraf il-valur ta' dak li int għandek madwarek. Bekk taraf kemm int tista' tkun ta' tkattir b'mod aħjar għal dak li hemm irrid għalik. Għalhekk tajjeb tanalizza aktar il-valur għal dik l-istabilità meħtieġa. L-aktar jum idealek għal din il-ġimgħa huwa dak tas-sibt, iż-żodjak kollha jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Cancer Aries magħrufin li huma nies attiva ħafna. Taurus mill-20 ta' April tal-20 ta' Mejju. F'dan il-bidu tas-sabat żodjaku ta' Libra għalik Taurus ser ikun dak il-waqt sabiex toħroġ aktar dik l-abilità tiegħek. Żgur taraf li jint għandek toffri aktar minn dak li qed toffri llum. Dan żgur se jkun fattur importanti għal ħidmietek f'responsabilità ġdida tiegħek, bekk turi l-verea kapaċità tiegħek. L-aktar jum iterek għall-ġimgħa huwa l-aktar l-erba. Iż-żodjak li jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Capricorn. Taurus magħrufin għall-indipendenza tagħhom. Wasatna għar-rokna tal-birthdays. Rokna li wkoll qiegħda timmatura minn xahar għal xahar. Ovvjament, issa għalikom li talqu żminkom waqt iż-żodjaku ta' Libra biss, jiġifieri minn 23 ta' Settembru sa 22 ta' Ottubru. Ta' kull ġimgħa nirebbaħ persuna waħda li jkollha l-birthday waqt dan iż-żodjaku. U din tista' tirbaħ wieħed minn dawn it-tliet vouchers ta' Graciella, Wellness Beauty, Fitness Classes jew Beauty Treatments, voucher għal-kolba kollha tiegħi u voucher ta' 10 euros waqt is-servizzi tiegħi. Mela r-rebbieħa ta' din il-ġimgħa li tagħlaq żmienha hija Sherin Camilleri minn San Paul il-Baħar, Sherin Camilleri minn San Paul il-Baħar, Sherin tagħlaq żmienha nhar it-tlieta 27 ta' Settembru. Awguri lilek Sherin mill-qalb sabiex ikollok ġurnata sabiħa b'dak kollu li int tixtieq. Sherin, inti rbaħt wieħed minn dawn it-tliet vouchers kemm tgħidilna biss li ma voucher tixtieq u jiena nibatulek. Sabiex inti tieħu sehem f'din ir-rokna kull m'għandek tagħmel tibatli ismek kull jomok, id-data ta' twelid u contact number fuq SMS 7949-5804 jew 9901-3600. Infakkar li qed irebbaħkom 13 ktieb nofs prezz jekk inti tgħidli l-kombinazzjoni ma' Libra. 13 minnkom jilbu dan iktieb nofs prezz u jiswa 27 euro. F'idejkom ħbieb. Inkomplu mixin lejn l-oroskopju u ngħaddu għal Gemini mill-21 ta' Mejju sal-20 ta' Ġunju. F'dan il-bidu tas-seba' żodjaku ta' Libra għalik Gemini ser ikun il-waqt li twettaq preparazzjoni tajba għal dawk il-pjanijiet vasti li jint għandek. Żgur li jekk taraf tħejji kif kapaċi tagħmel, il-pjanijiet li hemm imħejja ser ikun ta' sodisfazzjon għalik. Dan ikompli jumlik determinazzjoni lejn tkattir mixtieq. L-aktar jum idealek għal din il-ġimgħa huwa l-aktar ħamis. Iż-żodjaku li jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Aquarius. Gemini magħrufin bħala persuni emozjonali ħafna. Cancer mill-21 ta' Ġunju sa 22 ta' Lulju. F'dan il-bidu ta' s-seba' żodjaku ta' Libra għalik Cancer ser ikun il-waqt sabiex taraf aħjar lil dawk ta' madwarek. L-esperjenzi tal-passat għamlu żgur xkultant dik il-persuna li tafda kun dik il-persuna li tista' sfortunatament titradik. Għalhekk issewwa l-waqt li inti tal-belsu il-dawk ta' madwarek. L-aktar jum idealek għal din ġimgħa huwa l-aktar tieta, iż-żodjaku li jagħtik direzzjoni pożittiva
ġejmin Taurus kien ser magħrufin għal l-abilta it-twemmin fihom infusa. Leo, minn 26 ta' Lulju sa 22 ta' Awwissu. F'dan il-bidu tas-seba' zodjaku tal-Libra għalik Leo, ser ikun il-waqt li tagħmel kuraġġ u tara saħtek fejn hi. Hemm bżonn li ma tibdax tara x'inhi l-aħjar tiegħek lejn bżonn sew għas-saħħa aħjar. Minn dak li inti tesperjenza żgur ġewwa fik tħoss li għandek bżonn parir mediku għalhekk attwaħ. L-aktar jum idejja għal-ġimgħa u għadha tas-sibt, iż-żodjaku jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Libra. Il-kristall qaw, ċoħen, il-lew u ma marufin għall-attenzjoni u ma jgħatu. Bekk naslu fl-ħal ta' zodjaku fl-ħal l-oroskopju bil-zodjaku ta' Virgo, kien il-bidu Virgo sa' ftit minn ilu, nistaġi l-ħal, mit 23 ta' Awwissu sa' 22 ta' Settembru. F'dan il-bidu ta' seba' zodjaku ta' Libra għalik Virgo, u għadak il-waqt li għalli jistatwetta analizi ta' dawn l-ħal erba' ġimgħat li inti esperienzajt fl-istess zodjaku tiegħek. Żgur taf dak li nixxilek fetta u ta' kwista, għalhekk issa għandek l-opportunità tkattar u ssaħħaħ lilek aħjar milli kont analizza. L-aktar jum idejrek għal diġima huwa dak ta' tlieta, iż-żodjaku li jagħtik direzzjoni pożittiva ġej minn Pisces, Virgo magħrufin għall-abilta organizzatorhom. Bekk, eżiż ħbib tiegħi, dan l-oroskopju stajna nosservaw kemm serna assistu għal diversi aspetti interessanti li se jkunu tissejħu madwarna matul din l-ewwel ġimgħa taż-żodjaku ta' Libra. Nittama nibda l-oroskopju inkun ta' aspirazzjoni u gwida pożittiva għalik f'dak li inti xtieq twettaq. Jekk inti tkun tixtieq oroskopju personali, kull m'għandek tibati ismek id-data ta' twelid fuq 7949-5804. Infakrek fiż-żewġ kotba li jien naħriġ, żewġ kotba interessanti, wieħed dwar l-oroskopju u wieħed dwar rakkont. U tajjeb issa ovvjament tafu li dawn il-kotba tistgħu issubuhom kollha fil-ħwienet ta' aġenda u diversi ħwienet Malta Għawlex. Iva, issa il-kotba tiegħi tista' tsibhom ġewwa ħwienet ta' aġenda bookshops. Sabiex minn hemm il-qudiem inti żgur tista' tibda tara aħjar dwar il-publikazzjonijiet tiegħi. Napprezza ħafna il-like tagħkom fuq il-paġna tiegħi Paul John 13 waqt li inti tista' tkun tissegwi l-oroskopju tiegħi kemm fuq il-porto online tal-illum u il-gwida. Barra li wkoll li kull nhar ta' sibt tista' issegwini bl-artiklu tiegħi bl-Orizzont u l-Gazzetta l-Orizzont waqt li l-ħadd tista' segwi t-torċa u llum bl-oroskopju tiegħi. Kull nhar ta' sibt fuq il-medji soċjali tiegħi infaklet li tista' issegwi Namaste kemm fuq il-paġna tal-Facebook tiegħi u kif ukoll fuq il-YouTube channel. Kull m'għandek tagħmel tikteb Paul John 13 PAULJON13. Nasal sabiex nagħlaq din il-134 edizzjoni ta' Paul John bl-oroskopju għalik sabiex infakkarkom bħal dejjem li tistgħu tkunu dejjem miegħi mit-tnejn sal-ħadd araw l-iskeda tiegħi, skeda li ix-xahar li ġej se tikber iżjed bit-television, radio, eċetera, eċetera, dwar dan nkellimkom minn hawn. U ftit ġranet oħra fejn intikom iktar informazzjoni kif l-iskeda tiegħi se tibda tkun mill- bidu ta' Ottubru fejn, ovvjament, ħad inbidel kompletament. Nittama li l-oroskopju niwassallek iservik ta' gwida, nfakrek sabiex inti tħossen fil-kompetizzjoni sabiex tirbaħ bosta rigali miegħi, nfakrek ukoll li jekk inti jinnexxielek tibgħat kombinazzjoni tajba, se tirbaħ dan iktieb b'nofs prezz u jiswa 27 euro. Ibgħat il-kompetizzjoni ideali ma' Libra fuq 7949-5804 jew 9901-36-00 u tista' tirbaħ dan iktieb b'nofs prezz. M'hemmx aktar xi ngħidlek, nixtieqlek il-ġimgħa tajba, segwini nhar is-Sibt fuq Namaste, is-Sibt fuq l-Orizzont, il-Ħadd fuq it-Torċa u fuq illum
għandek ukoll kod tista' segwi l-oroskopju fuq il-pol ta' jista guida ullu u jekk inti, ovvjament, x'għandek xi ħbieb li jxiegħu. Jixiegħu dal il-video kull m'għandek tagħmel ix-xerja. Poġġon jgħidlek il-ġimgħa tajba, l-ewwel ġimgħa taħt iż-Zodjaku ta' Libra, l-ewwel ġimgħa l-istaġun ġdid tal-ħarifa għalhekk. Nixilkom dak kollu li tixxikar għalkom sakemm nerġa' nintaqa' magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin bl-edizzjoni oħra poġġon bl-oroskopju għalik. Nejrikom namaste. Take care. All the best.